Programm ta' tindif li beda f'nofs Ġunju ta' din is-sena matulu diġà nġabru mal-250 tunnellata ta' skart minn żoni turistiċi u spazji pubbliċi f'Malta. Id-Dipartiment tat-Tindif huwa nkarigat minn dan il-proġett fejn il-ħaddiema tal-istess direttorat inatfu t-toroq taż-żoni msemmija kuljum f'nofsinhar u fis-7 ta' filgħaxija. Din il-ħidma hija addizzjonali ma' dik li diġà ssir mill-kunsilli lokali. Wan jużar ix-xogħol f'Paċeville u Buġibba. Il-ħaddiema tad-dipartiment qegħdin jikinsu, ibattlu l-kontenituri taż-żibel u jaħslu l-amara tat-toroq darbtejn kuljum. Fl-aħħar budget il-Gvern alloka €1,500,000 għal dan il-proġett li ffukati fuqu hemm 70 ħaddiem ġdid. Dawn żdiedu mal-410 li diġà kellu d-direttorat. Barra minn hekk €300,000 kienu investiti fit-12 vettura ġdida li jinkludu vannijiet, sweepers u trakkijiet tal-ġbir tal-iskart. Abbinat ma' dan il-proġett hemm il-kampanja Għalfejn tħammeġ pajjiżek. Din nibtet minħabba l-volumi kbar ta' skart li kienu qed jinġabru mit-toroq, b'dawn jammontaw għal madwar 1000 tunnellata fix-xahar. Id-direttur tad-Direttorat tat-Tindif Ramon De Guara spjega iżjed l-iskop tal-kampanja. Il-kampanja Fejn tħammeġ pajjiżek hija biex nedukaw nġibu kuxjenza tajjeb kemm fil-pubbliku ġenerali ħanejdu hekk kif jiddisponi mill-aħjar mill-iskart tiegħu. Wieħed jista' jressaq l-ilment tiegħu permezz tal-freephone 1718 jew jidħol fuq is-sit elettroniku www.garbientid.org.mt. Hemm ukoll Facebook page Garbi Entidi li qegħdin inġibu ritratti kif insibu ċertu lokalitajiet u wara li ħaddiema tad-direttorat ikunu natfuhom. B'hekk noħolqu d-differenza li kieku nżommu kull imkien nadif ħanedu hekk l-ambjent tagħna li ngħixu fih, ovvjament nippreferu nkunu ngħixu f'ambjent nadif minn dak il-paragun tal-iskart li nkunu rajna f'daw ir-ritratti. Mill-jum tal-erba', id-Direttorat tat-Tindif beda jwaħħal 500 kontenitur tal-iskart ġdid b'investiment ta' €100,000. Dawn se jkunu qed iżidu iktar postijiet fejn wieħed jista' jarmi l-iskart tiegħu filwaqt li jinbidlu numru ta' kontenituri li m'għadhomx fi stat tajjeb.